Ir-rapport dwar id-dħul u l-kundizzjonijiet tal-għajxien is-silk ippubblikat dan l-aħħar mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri li f'pajjiżna jeżistu tipi differenti ta' faqar. Fi stqarrija l-Alleanza kontra l-Faqar sostniet li f'Malta hawn kważi 80,000 persuna li jqilgħu anqas minn 9,000 euro fis-sena u dan l-ammont żdied mis-sena l-oħra. Iċ-ċifra ta' 80,000 persuna tfisser 17% tal-popolazzjoni li qegħdin fil-faqar jew f'riskju ta' faqar. Persuni li jridu jgħoddu sal-anqas euro biex iwasslu sal-aħħar tax-xahar u jekk tinqala xi spiża ma jwaslux. Fost dawn it-80,000 persuna hemm pensjonanti, persuni li jrabbu tfal waħedhom, familji kbar u l-aktar waħda inkwetanti 6.4% f'riskju ta' faqar huma nies li qed jaħdmu u xorta waħda mhux jgħixu ħajja dinjituża. 9,000 euro fis-sena ifissru bejn wieħed u ieħor il-paga minima, mela dan idħul lil dawn qiegħed iġielhom jgħixu fir-riskju ta' faqar. L-Alleanza kontra l-Faqar temmel li għandu jkun hemm riga li bija jitkejjel il-faqar għal diversi familji differenti u dħul li għandhom. Hija infatti issostni li hemm faqar ġej mill-fatt li r-rata tal-inflazzjoni ma tolqotx lil kulħadd l-istess. Allura qed tipproponi li jkun hemm tibdil fil-mod kif tiġi kkalkulata iż-żieda li tingħata għall-għoli tal-ħajja il-kola. Talbet biex għal gruppi soċjali differenti ikun hemm kalkulazzjoni tal-kola li tkun speċifikata għal kull grupp. L-Alleanza komplet li sa issa l-NSO dejjem ħadem b'kalkulazzjoni waħda skont l-indiċi tal-prezzijiet RPI li tagħti żieda għall-għoli tal-ħajja waħda lil kulħadd meta nafu li anqas kemm ikollok dħul aktar tonfoq fuq affarijiet bażiċi biex tgħix ħajja deċenti. Fid-dawl ta' dan iddikjara kif inhi s-sistema bħalissa hija inġusta ma' min jaqla dħul baxx.